Il-Partit Nazzjonalista jrid jagħmel dak kollu meħtieġ biex isem pajjiżna jerġa' jingħata l-glorja li tixraqlu għax jemmen fil-poplu tagħna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervent telefoniku fuq Net FM. Dam kontrast tal-Prim Ministru Robert Abela li diġà jidher laqgħa ta' qalbu meta qal li għandna sena nofs biex noħorġu mill-grej lista l-FATF. Bernard Grech qal li għal kontrarju gvern ġdid nazzjonalista jnexxielu jitfa' il-pajjiżna fuq il-white list fi tliet xhur għax il-Partit Nazzjonalista għandu relazzjoni tajba mal-entitajiet internazzjonali u Ewropej. Aħna rridu li nagħmlu dak kollu meħtieġ biex noħorġu mill-grej list. U l-wegħda tiegħi hija ċara, gvern nazzjonalista mmexxi minni joħroġ lil Malta mill-grej list fi żmien tliet xhur. Għaliex l-ewwel ħaġa aħna nemmnu fil-poplu Malti. Aħna għandna fiduċja f'pajjiżna. Tenna li hu inkwetanti kif is-Sanke Renju Unit ta' ċertifikat ta' sfiduċja lil pajjiżna meta beda jqisu bħala high risk rigward il-ħasil tal-flus. Spjega kif ċertifikati bħal dawn se jkunu qed jolqtu lil kull wieħed waħda minna b'aktar burokrazija u mistoqsijiet meta wieħed jipprova jinvesti flusu stess. U dan għax il-Gvern Laburista tappan lil Malta b'timbru ta' dubju. Dwar il-pandemija tal-COVID-19, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li responsabilità dak li qed jiġri f'pajjiżna ikollha kemmijiet tal-Prim Ministru, għax għalkemm inbidel il-Ministru tat-Turizmu anke din is-sena rajna li saru l-istess balji. Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-proċess ta' tiġdid li għaddej minnu kontinwament il-Partit Nazzjonalista u qal li t-tiġdid mhux biss qed isir fil-persuni iżda wkoll fil-mod kif issir il-politika. U għalhekk li flimkien ma' nies bħal Chris Pereġin u Peter Aġus li jażlu li joħorġu fil-beraħ u jxamru l-kmiem, miet ta' persuni qed jgħinu wkoll minn wara l-kwinti għax jażlu li jridu jgħinu lil pajjiżna. Hemm miet ta' persuni oħrajn illi qed jgħinuna u daħlu jgħinuna wkoll għexieren oħrajn minn wara l-kwinti f'dawn l-aħħar ġimgħat għaliex il-kol qegħdin jifhmu illi mhuwiex se jagħmel il-Partit Nazzjonalista għalija. Imma x'lest li nagħmel jien inxammar il-kmiem u naħdem għal pajjiż. Mistoqsi minn Gabriel Mikallef, il-kap tal-Partit Nazzjonalista faħħar ukoll l-impenn tal-atleti Maltin li bħalissa jipparteċipaw fil-logħob Olimpiku. U fakkar kemm hu sabiħ tara lil atleti Maltin gburin iġorru l-bandiera Maltija. Bl-istess mod qal li anke aħna għandna nkunu gburin pajjiżna. Aħna l-kol qisna bħal dawn l-atleti li b'xi mod xogħol ieħor nistgħu nħossuna u rridu nxejru l-bandiera ta' pajjiżna. F'dak kollu li nagħmlu fuq ix-xogħol, fl-istudju, meta aħna mmorru barra minn pajjiżna, dan huwa l-Malti, dan huwa l-awċi li jrid ikun gburi minn pajjiżu. U hekk fil-ħadd kien iċċelebrata l-ewwel darba l-Jum Internazzjonali għan-nannietu l-anzjani, Bernard Grech sellem lil dawk li meta kienu iżgħar ħadmu biex illum nistgħu ngawdu sbuħija li joffri pajjiżna.